Darin Galja ta' 44 sena minn Marsa Skala u żagħżugħa ta' 25 sena li jisimha ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti inżammu arrestati wara li l-ħadd filgħodu ġew mixlija li fis-sigħat bikrin tal-ewwel tas-sena ikkawżaw ġrieħi gravi lil żewġ irġiel fi stabbiliment tax-xorb fil-Ħamrun. Il-prosekuzzjoni spjegat li l-każ seħħ għal-ħabta ta' bejn is-sija u 3 ta' filgħodu, meta l-asta tal-Pulizija fil-Ħamrun ġiet infurmata li persuna kien qala daqqa ta' sikkina. Kien hawn meta l-Pulizija tad-Distrett marru fuq il-post u sabu wieħed mill-vittmi ferut u bid-demm filwaqt li kienet jirċievi assistenza medika fuq il-post. Sa dan it-tant fuq il-post ukoll il-Pulizija qalet li sabet kanna tal-ħadid. Intqal li fost it-tgeġwiġija fuq il-post, il-persuni li kienu preżenti semmew l-isem ta' Galja bħala l-allegat persuna li tad-daqqiet. Il-vittma liħor fil-każ elenka kif Galja kien daħal għalih u għal-vittma liħor bil-kanna tal-ħadid sabiex jagħtihom daqqa biha. Is-sit tal-istabbiliment li ma kienx preżenti fuq il-post meta seħħ l-aċċident iżda ġie mill-aktar fis possibbli wara u assista lil pulizija filmat mill-kamra tas-sigurtà, fil-qorti intqal li dawn kienu kruċjali biex raw lil Galja jidħol flimkien maż-żagħżugħa armati b'kanna tal-ħadid kull wieħed. Iż-żewġ vittmi qed jisofru minn ġrieħi gravi. Fl-ewwel ta' Jannar stess ħareġ mandat tar-arrest u tard bil-lejl għada fit-2 ta' Jannar Galja u żagħżugħa b'mod volontarju marru l-asta tal-Pulizija. Id-difiża talbet għall-espert mediku legali għall-imputati minħabba li anke huma sofrew minn ġrieħi ħfief. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Abigail Kritjen ċaħdet it-talba l-ħelsim mill-arrest u ordnat li jekk jsir kuntatt mal-vittmi huma għandhom jħallsu s-somma ta' 7,000 euro.